Siltiet magħrufa mill-musicals The Phantom of the Opera u Les Miserables, uħud mill-aqwa diski ta' The Beatles u Rifle Drill sinkronizzat. Dan u aktar għamlu l-kunċert tal-Forzi Armati ta' Malta bris il-Fondazzjoni Marigold wieħed spettakolari. Il-kunċert beda bil-preżentaturi, żewġ membri tal-Forzi Armati li niżlu mis-saqaf għal fuq il-palk. Bil-kwotazzjoni ta' Shakespeare If Music Be Food of Love, Play On, il-banda tal-Forzi Armati taħt id-direzzjoni ta' Warrant Officer Jonathan Borch bdiet il-kunċert bl-aqwa siltiet minn The Phantom of the Opera. Ma naqsux ukoll siltiet bil-lingwa Maltija bħal Xemx li tkantat mill-kantant tal-Wintermoods Ivan Grek. Il-kunċert serva wkoll ta' vetrina għal talenti ġodda peress li sar bis-sem ta' 80 tifel u tifla mill-iskola ta' De La Salle u St. Joseph. Fuq kollox, l-aktar li spikka kien it-talent tal-armata li ta' serata mill-aqwa li 800 ruħ li attendow. Waqt l-intervall, il-chairperson tal-Fondazzjoni Marigold Michel Muscat u l-Ministru għall-Intern Carmelo Abela irringrazzjaw lil dawk kollha li taw is-sem tagħhom. Fl-istess waqt, is-Sinjura Michel Muscat spjegat lil parteċipanti il-ħidma li tagħmel il-Fondazzjoni Marigold għal diversi organizzazzjonijiet li jaħdmu fl-oqsma tal-volontarjat.